U kif jgħidu, kull bidu fih tmiem tiegħu. Nsellem lil kulħadd, jiena qiegħed hawnhekk biex nitkellem magħkom fuq il-logħba ta' nhar il-Ħadd li għadda bejn il-Liverpool u l-Wolves fejn l-iskor spiċċa 2-2 favur Liverpool, goals minn Alexis McAllister u Jarrell Quansah, fejn il-coach Jurgen Klopp temm il-karriera tiegħu mal-Liverpool rebħa. Alla volja ma kellniex xi tmiem milli xtaqna s-supporters ta' Liverpool xorta kontent li l-aħħar logħba ta' Klopp kienet tkun rebħa. U llum ngħidilkom il-verità mhux ħa nitkellem as-such fuq il-logħba, dan iktar tribute għal x'għamel dan il-coach magħna. Għax il-ġurnata illi qatt ma ridta tasal waslet u uffiċjalment nistgħu ngħidu li Klopp m'għadux il-manager tal-Liverpool. Din il-ġurnata qatt ma xtaqta tiġi, imma kif jgħidu all special things come to an end. U what an era it was ġifieri. Niftakar l-ewwel ġurnata ta' Klopp mal Liverpool qabel ma ġie l-klabb kien jgħat miexi bla direzzjoni, konna tista' tgħid għat-triq biex inkunu mid-table club. U minn meta smajt l-ewwel rumer li Klopp kien imsemmi li ħaj jieħu post Brendan Rodgers minn dejjem qed li lilu rrid. Dak iż-żmien kien issemma wkoll Carlo Ancelotti illi kien għadu kemm talaq ir-Real ftit xhur qabel. Wala volja Ancelotti rebaħ iktar tazzi bħala manager, xorta Klopp kien l-għażla tiegħi. U mill-ewwel ġurnata ta' Klopp emmint illi dan kien bidu ġdid fejn kellu biċċa xogħol diffiċli x'jagħmel, mhux ġast itellana fejn ħaqna nkunu, però għavolja dik għamilha mod tajjeb ħafna. L-ewwel ħaġa li kellu jagħmel huwa illi jaqqat il-fanbase għax il-fanbase dak iż-żmien taħt Rodgers kienet qatt ma seta' tkun iktar divided. Speċi ħadd ma kien jaf fejn il-klabb sejjer. Ir-recruitment illi kellna taħt Rodgers kien iktar falliment milli suċċess. Ma tantx sa' semmi players illi kien xtara Brendan Rodgers illi kienu ta' suċċess, apparti Sturridge, Coutinho, Milner, Firmino, illi jiena nemmen illi kieku Brendan Rodgers baqa' l-coach tagħna Firmino kull ma kienx ikollu futur magħna. James Milner sakemm ma semmejtux diġà, Origi u Gomez. 7 players jew 6 minn xi 30 ma nafx eżatt kemm, imma tara r-recruitment tagħna taħt Rodgers iktar falliment milli suċċess għax rajna mbarazz bħal Borini, Lambert, Markovic, Balotelli u l-lista tibqa' għaddejja. Jurgen Klopp huwa l-coach illi waqqaf il-Pep Guardiola u l-forza li għandu tas-City milli jirbaħ 7 leagues infila. Ħafna nies ħajjgħidu x'coachu kull ma rebaħ lig wieħed f'8 snin. Imma dak l-argument jiġi minn nies illi m'għandhomx idea jekk il-ballun huwiex tont jew kwadru, jiddispjaċini tal-kelma. Il-Liverpool taħt Klopp qatt ma kellhom il-backing li kellhom is-City, speċi biex traw li kellhom bżonn kellhom ibbiegħu ħafna deadwood u mbarazz. U anke ċertu players li xtrajna kellna nissagrifikaw players importanti bħal meta xtrajna lil Van Dijk u Alisson kellna nissagrifikaw il-Filipe Coutinho illi kien qatt mal-Barcellona 6 snin ilu għal somma ta' 142 miljun.
U bil-flus tiegħu xtrajna lil Virgil van Dijk u lil Alisson Becker. Żewġ players li kienu essenzjali għal din ir-rebuild li kellna bżonn u konna ilna snin nibku għalija. Ir-records li Klopp achievja dat team. Waħda minnhom fejn fl-ewwel 28 logħba rebaħ 27 logħba u kull ma ġidru darba. It-tazzi li rebaħ il-Premier League, il-Champions League, l-FA Cup, il-Club World Cup, il-Super Cup, il-Community Shield għalla volja ma tantx tottilhom il-ġurnata u rebaħ ukoll żewġ Carabao Cups illi pa speċi kieku għedt li fl-ewwel ġurnata illi fit 8 snin u nofs tara dawk it-tazzi kollha ngħidlek konna ċċettaħħa u no-brainer ġifieri. Il-mirakli li għamel dan raġel mhux ġas rebaħ it-tazzi jew issetjajna rekords ġodda. Però anke ċertu lob li rbaħna lob famużi pal sabab xejn mal-United f'staġun fejn kollox der ħażin. Dik il-comeback mal-Barcellona 4-0. Fl-ewwel 6 xhur ta' Klopp konna rbaħna il-United fl-Europa League kif ukoll tajna erba' lis-City ġo darhom u għamilna dak il-comeback mad-Dortmund 4-3 konna truwan minn taħt. Mhux talli rbaħna dawk il-lob famużi, kien hemm ħafna rivali li imsaħna l-arbjom ukoll. Wala volja taqbad dak kollox l-iktar ħaġa li niftakar Klopp kieku kellek tgħidli x'inhi l-ewwel ħaġa li tiftakar tul daw 8 snin u nofs li esperjenzajt il-Klopp bħala l-coach tal-klabb tiegħek. Daw ħaġa li ngħidlek hija li biddilna mill-ewwel ġurnata u din kwota b'kwota ta' xqal Klopp. We have to change from doubters to believers. L-ewwel ġurnata tiegħu konna niddubitaw it-tim tagħna stess, konna niddubitaw fejn ħa naslu. Jekk hux ħanirpu tazza f'ħajtna, jekk hux ħanirpu lig. Imma ġi Klopp mhux talli ġabna nemmnu talli rebaħ kollox. U kien it-tieni coach l-Ingilterra li qatt tagħmilha wara Sir Alex Ferguson li issa tgħid l-aħjar coach ta' kull żmien. U rebaħ kollox wara 5 snin. Ferguson ħadu ftit iktar imma ovvjament issa ma da kollu għaxettek ma rridx noħroġ il-punti li qed nikkumparhom. Anzi, Ferguson alla volja huwa rivali u tista' tgħid ma naħmlux għax irrovina li trobbija konx bajt nara l-United jirbħu. Xorta huwa coach kbir u il-United huma kif huma u famużi huma famużi l il-ġurnata u kellu impatt kbir ħafna. U ma nistax nuri disrispett lejh għax coach kbir, rebaħ kollox u speċi personalità kbira fil-futbol ukoll. Imma insomma biex inkompli mal-punt li qed li kien it-tieni coach fl-Ingilterra li rebaħ kollox, ma nsewx ukoll li din għamilha qabel Guardiola ġifieri. Wara 6 snin Klopp rebaħ kollox. Guardiola ħaditu 8 snin jew 7 snin. Ħaditu san iktar. U tqisu ukoll li Guardiola għandu ħafna iktar xjon fuq. L-achievements ta' Klopp ħaqhom iktar rispett fl-opinjoni tiegħi. Għax tara ħafna rivali jgħidu l-unika li rebaħ ħabba l-Covid. Jisu mhux l-istess lig li qabel ma spiċċajna lockdown konna diġà 20 punt il fuq mit-tieni post. Jisa l-Covid ma għamlitx differenza li fil-verità Covid jew le xorta konna nieħdu ħil-lig. Jifieri dan huwa argument bażwi biex ir-rivali ma jagħtux ir-rispett li Jurgen Klopp ħaqqu. Nerġa' ngħid ħanirrepeti li qed fil-bidu dal-coach ħal il-Liverpool minn doubters to believers. Minn klabb billi ma kellu l-ebda ambizzjoni. Ma kienx viċin li konna ħankunu back to our best. Ħadna minn literalment l-ar li stajna nkunu kważi għal klabb billi jirbaħ kollox. U ġabna fejn ħaqna nkunu. Nikkompetu mal-aqwa fl-Ewropa.
Kellna ħafna misfortunes ovvjament. Kull coach kbir jgħaddi minn ups and downs. Pal per eżempju meta tlifna l-lig punt darbtejn kontra il-tim ta' Guardiola minkejja li ġibna 92 punt u 96 punt. Skużawni, 97 mhux 96. Hija heartbreaking ħafna. Pa speċi tkun għamilt l-istajt, però fil-verità realtà li biex tirbaħ li kontra Guardiola trid iġġib mill-inqas 100 punt. U anke li kandi dubja jekk tirbaħx il-liga għax probabbli Guardiola spiċċa jieħdu 101 points. Imma anke l-fatt li minkejja li dawk iż-żewġ sentejn illi konna tlifna l-lig, punt, it-tama kienet hemm illi pa speċi nistgħu nagħmluha. Wala volja ma kienx l-outcome li xaqna il-players u kull il-coaches u kulħadd kien involut f'dawk iż-żewġ title races għamlu l-fans proud u pa speċi għamlu li setaw. Sfortunatament ma kellux ikun, però nammira u napprezza l-efforts li kienu taw anke meta tlifna żewġ Champions League Finals kontra l-aqwa klabb fl-istorja tal-futbol. Kienet heartbreaking speċjalment ta' sentejn ilu meta tlifna web xejn kontra Real ġewwa Franza. Fil-verità ma sibx li sajna mill-aħjar, kellna ħafna chances u fil-verità kienet li kieku ma kellhom goaler jew flok Courtois. Konna nirpuha easily, konna nirpuha. Imma kifet f'dawk iż-żewġ leagues li kont tlifna f'punt xorta kburi mill-effert li kienu rew. Kellna wkoll il-farewell ta' Klopp, apparti li kienet l-aħħar logħba tiegħu kien hemm ċeremonja u kienet perfetta. Ma għax kif irnexxi li ma nibkiex insomma għax anke f'ġurnata ta' dwejja għal supporters tal-Liverpool u wkoll fans tal-futbol li japprezzaw coaches kbar hekk biex taraw kemm hu karattru uniku Klopp illi f'ġurnata fejn kulħadd tistenna li jkun emozjonat u mbikkemm il-ċeremonja tant kemm kienet sabiħa u perfetta li ħafna nies ħarġu mill-ground fl-opinjoni tiegħi u forsi nemmen hekk bit-bissim għax pa speċi kienet era speċjali u anke mill-ħaġa li rajt illi laqtitni sew illi u jitkellem għall-aħħar darba jindirizza l-poplu tal-Liverpool. Beda jkanta diska ta' Arne Slot illi għal min segwa l-aħbarijiet tul daw l-aħħar ġimgħat u possibilment xhur mistenni li ħajkun imħabbar bħala coach ġdid tal-Liverpool. U Klopp bena wkoll il-fundazzjonijiet ta' dat-tim għax ngħidu kollox dat-tim għandu l-potenzjal biex jirbaħ ħafna onuri. U Klopp beda jipprepara għal second era tal-Liverpool. Sfortunatament mhux se jkun parti minna bħala manager, imma bla dubju ħajkun parti minna pali u bħal sħabi tal-Liverpool u supporters tal-Liverpool in ġenerali għax issa Klopp għal aktar minn darba. Illi issa I'm one of you. Fis-sens ħajkun supporter bħalna. Nixtieq nagħlaq hawnhekk. Qabel ma nagħlaq ukoll nixtieq inħabbar naqxejn ta' aħbar illi din il-logħba tkun l-aħħar review tiegħi f'din il-channel tal-Kamra Sportiva. Nixtieq ningrazzja għal kull wieħed u waħda minnkom tas-support illi rejtu mhux ġast lili kif ukoll il-kollegi u l-editur. Nixtieq ningrazzja lill-editur illi tani l-opportunità biex nagħti l-opinjoni tiegħi. Dejjem napprezzaha dil ħaġa u anke għalija dejjem kienet esperjenza biex
nitkellem fuq il-klabb billi nħobb. Ningrazzjakom kollha tas-support, ningrazzja sħabi wkoll li kienu ħeġġuni biex nieħu l-opportunità, il-familja tiegħi li jurewni support, kienu jisegwuni l-opinjoni tiegħi u anke pa' speċi jagħtuni pariri forsi x'issa nagħmel aħjar. Biex ningrazzjakom tal-li segwejtuna wkoll. Issa ħanaddu reklami u mbagħad għandna l-Kert li ħajtkellem fuq il-logħba tal-Arsenal kontra l-Everton. Grazzi u kien pjaċir li naqsam is-sibiet tiegħi magħkom. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Bikrikara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Kert, YouTuber ta' Arsenal, programmar Mixzone, fejn magħkom ħankun nitkellem u niddiskuti dwar l-aħħar logħba ta' tal-istaġun, logħba li rajna ħadd li għadda bej Arsenal u Everton. L-aħħar logħba tal-lig, logħba li ħafna supporters bħali bdejna nemmnu li kapaċi nieħdu l-kampjonat. Ovvjament u sfortunatament Manchester City għat-tieni darba konsekutiva ma fallewx. Nemmen li dis-sena kien kampjonat verament kombattut, 3 timijiet, l-aħħar ftit ġimgħat kien bejn tnejn u mbagħad bejna u bejn is-City. Irdu ħarsu l-qudiem, xorta problemi tiegħi għalkemm spiċjalment tal-istaġun nhar tazza, irdu nkunu pożittivi, irridu nibqgħu nittamaw li xi darba jasal ukoll it-titlu tal-kampjonat. Ovvjament, irridu nkomplu nsaħħu l-iskwadra. Fl-opinjoni tiegħi ma tlifniex il-kampjonat ma' Aston Villa bħalma bdew ħafna. Għalija kampjonat tlifnieh meta ġejna draw mal-Fulham, tlifna ma' West Ham, kellna logħba oħra wkoll meta fallejna ma' Newcastle, kien hemm ċertu deċiżjonijiet li faċilment kienu setgħu jittieħdu mod ieħor. Dak il-gowl li ta' Newcastle li qabeż il-ballun barra fuħala la baddej u kien hemm fawl ukoll però ma kienx taħ. Logħba mal Aston Villa, dominajnija mill-bidu tal-aħħar. Ukoll skurjana ġibna draw fl-aħħar u ħassaruna fuq handsball ta' Havertz.
ġviri kanna low fej, or okej, ċertu deċiżjoni se daw tiddu mod ieħor u faċilment konna nkunu rebħa waħda minn daw il-draw sudelfit li kellna stajna ħadna l-lik punt. Però milli hemm issa naħarsu quddiem għandna sajf qudiemna sajf irdu nibnu u nkomplu nsaħħu t-tim tagħna. City meta jiġu f'din il-fażi ma jfallux, reġgħu dieru. Orajt, dis-sena ma rebħunniex darba fit-tliet lobiet, rbaħnilhom darbtej u darba draw. Rodri fiċ-ċelebrazzjoni beda jgħid il-mentalità kollox ma qbel xejn miegħu għax qal meta aħna morna fl-Etihad ma pruvanix nirbħu, mhux veru xejn. Anzi urejna li kellna game plan tajjeb, iddefendejna ħafna u kellna azzjonijiet fejn verament stajna ħadna l-vantaġġ. Però li hemm issa u daħansu l-qoddim u nifokaw fuq l-istaġun li ġej. Kwalifikajna għal-Champions League rġajna, tinisati konsekuttiva, żgur tkun staġun interessanti fl-Ewropa nerġgħu, jalla nkomplu navvanzaw, nippruvaw nibqgħu sejrin sal-aħħar. Dan staġun għalna ma' Bayern Munich, kellna wkoll fej ngħaddu speċjalment fil-home leg, biss però rridu nitalmu u nieħdu l-esperjenza minnha u żgur li tiswina għas-staġun li ġej. Il-logħba kontra Everton rajna bil-formazzjoni li ddeċida Arteta li kienu Raya, White, Gabriel u Saliba, Tomiyasu, Partey, Rice, Odegaard, Havertz, Trossard u Martinelli. Saka kien iweġġa, rajna l-Timber fl-iskwadra, dal-plejer inħass bħala new signing fil-planet tiegħi, daħal verament tajjeb ħafna, aggressiv mill-ewwel, jidher biċ-ċar dal-plejer ħajkun ta' bedina importanti s li ġej u nittamaw li ngawduh u ma nġewx narawh isofri b'xi injury bħalma kellu. Ovvjament irridu kemm jista' jkun inkomplu nżommu l-key players tagħna. Hemm 5 players li kapaċi jilqu dis-sena li huma Nketiah, Cedric, El-Neni li spiċċablu kontratt, Nelson u Smith Rowe. Ovvjament irrid ikollok homegrown players fl-iskwadra u jekk jidilqu Smith Rowe u Nelson żgur li ħanaraw il-Landwery u l-Chido Obi Martin li 100% ħajkunu fl-iskwadra ewlenija tat-tim tal-kbar. Il-logħba tal-Everton fl-ewwel ħaf kellna ħaf verament kwieta, sofrejna l-gowl ukoll minn free kick deflected ta' Rice, ġibna draw fil-qabel half time, fit-tieni ħaf ħloqna ġi chances perikolużi, Everton kienu wkoll organizzati ferm. But lejn l-aħħar tal-logħba skwejna l-gowl deċiżiv li tafana fit-tuwan u l-gowl li ħsibna li kien ħajkun ir-rebħ tal-kampjonat. Kont preżenti fil-ground mat-tuwan tal-West Ham. Bat kif skurjaw t-tutu u ħassarulhom il-ground infaqa, ġifieri bla ħjad, dejjem nemmnu li kapaċi West Ham jieħdu xi ħaġa mill-logħba. Però mbagħad malli skobrana li gowl ġie mħassar u fl-aħħar ukoll ħassulhom gowl u mbagħad se diskuraw 3-1 it-tama kollha telqet fil-minuta tistadit. Però kif diġà għedt kien kampjonat post-xorta pożittiv, nistgħu ngħidu kampjonat falliment ħabba l-unuri, però improvement sar mis-sena l-oħra mhix ċajta li jkollok dawk ir-records kollha ma titlifx logħba mat-top 6. L-inqas tim li qlajna goals, l-inqas tim li qlajna xuttijiet on target, it-tieni iktar tim li skorjna goals, però mhux ħadd ma neħdux tinduna l-livell ta' Premier League. City kemm ġabuh verament il biex tirbħu tkun perfett inkella ma tirbħux u hekk ġabuh li jekk ma tkunx perfett żgur li
m'għandekx ċans li tikkompeti mat-tim ta' Guardiola u t-tim ta' City. Sena d-dieħla rridu nemnu li nistgħu nerġgħu nagħmluha, Arteta qal rridu nkomplu nkunu nisperaw u nemnu li kapaċi nieħdu kampjonat. Nixtieq li jibqa' Guardiola u nixtieq li Arteta jieħu lig minn fuq Guardiola għax nemmen li kapaċi u għandu biex. Dis-sena konna verament viċin tal-mis-sena l-oħra. Sena oħra kull tafx ġara, tlifna Saliba u li l-aħħar tal-kampjonat u t-tim ikrolla fl-opponent tiegħi. Però dis-sena Saliba lab kważi kullu insomma kiser rekord il-kalb li lobit fi staġun wieħed. U kien ta' verament pedina importanti fit-tim. Rridu nkomplu nibnu, għandna bżonn attakkant, nemmen li attakkant fis-sajf nġibu xi ħadd żgur, bħalissa tisem ħafna players, diversi players bħal Gyökeres, Isak, Watkins u anke Osimhen. Bispero nemmen li ħafna huma diffiċli wkoll minħabba price tags tagħhom. Il-price tag li bħal Osimhen żgur mhux forsi tal-inqas 120 miljun ħajtolbu Napoli għalih. Il-bord tal-Arsenal, il-Kronkis qalu ħajatu fuq 200 miljun, l-Arteta xon fuq ikompli saħħa tim, rridu nkunu bil-aqal ukoll biex nixtru players li verament għandna bżonn u nkomplu nsaħħu l-iskwadra tagħna. Grazzi, Benala, nixtieq nirringrazzja l-sponsors tagħna, il-Catalan, Game Breaker, Spaces The Barber Room. Infakkarkom li dan il-video tistgħu ssibuh fuq YouTube channel tagħna Kamra Sportiva. U infakkarkom li l-programm li jmiss se jkun għada l-ħamis fit-tlieta fejn nħorġu video b'introduzzjoni għal GP ta' Monaco. Grazzi u nsami kulħadd.